Il-kundizzjonijiet tal-infermieri qed imorru mill-ħażin għall-ar ma jistax il-gvern jibqa' dej business as usual bin-numru ta' infermieri li hemm neqsin fl-isptar Mater Dei. Sostna dan ma' Net News il-President tal-Unjon tal-Infermiera u l-Wiebel Paul Patch wara li tlieta filgħodu l-MUMN ħabret numru ta' direttivi ġodda lill-infermieri fl-isptar Mater Dei, direttivi li għandhom jitlu fis-seħħ mit-tlieta. Paul Patch spjega li l-management tal-isptar Mater Dei flimkien mal-Ministeru tas-Saħħa mmexxi mill-Ministru Chris Fern mhux qed jagħtu każ l-appelli kemm tal-pazjenti kif ukoll tal-impjegati tas-saħħa li jum wara ieħor jaħdmu b'tant dedikazzjoni u sagrifiċċju. Li qed jiġri huwa li il-management u l-Ministerju mhux qed jagħtu każ l-numru ta' infermieri li għandna viswali li issa minn 6 waqajna sa' 2 u mhux qed jaraw id-diffikultà li jkollhom konsegwenza li issa l-infermieri ma jistgħux jagħtu servizz kif jixtiequ. President tal-MUMN sostna li huwa ta' dispjaċir kbir li l-Unjon kellha sseħħ dawn id-direttivi iżda insista li ma jistax ikun li żewġ infermieri waħedhom jagħmlu xogħol li suppost jinqasam bejn 6 min-nies. Dispjaċir kbir kien ħorġu direttivi, kellna raġun meta konna niġdu l-attenzjoni tal-gvern bil-problemi tal-infermiera u dawn ġew injorati u għalhekk ma kienx triq oħra nażlu li ma jistax ikun xogħol ta' 6 infermieri jagħmluh 2. Paul Patch insista li l-gvern ma jistax jibqa' dej bil-business as usual għax qabel ma jindirizza n-nuqqas ta' infermieri li hemm fl-isptar Mater Dei ma jistax illi l-gvern ikompli injora dan il-fatt li se jpoġġi f'detriment kemm saħħet il-pazjenti kif ukoll iwassal lil ħaddiema għal punt ta' burnout totali. Li tħalli Mater Dei li hemm numru kbir ta' pazjenti u l-operazzjoni tad-dejjin isu qatt ma xejn, meta jsommu l-operazzjonijiet mhumiex l-operazzjoni tal-emerġenza, xi ħaġa irid jagħmel bħala gvern. Ma jistax ikun jibqa' dej business as usual bin-numru kbir ta' infermiera li hemm nieqsin. L-MUMN torna lill-membri tagħha li jekk sa 8 ta' filgħodu ma jkunx hemm ratio ta' infermiera għal ma' 6 pazjenti mhux se jkunu qed jiddaħħlu pazjenti ġodda. Dan filwaqt li jekk mal-lejl ma jintlaħaqx il-kwota ta' infermier ma' 8 pazjenti l-istess direttiva tapplika. Jekk minn 6 infermieri ma jkunx hemm 3, 4, 3 bil-lej, 3 bil-lej u 4 ġurnata, mhux se nammettu pazjenti iktar ġuswali. Għax letteralment m'hemmx min joħsibhom. Fil-jiem li għaddew kienu diversi dawk il-pazjenti u sansitra qraba li tkellmu ma' Net News fejn spjegaw li preżentament hemm diżastru sħiħ persuna minnhom tisħaq illi lill-omma serqula d-dinjità tagħha għaliex qegħdu tieħu l-kura f'nofs kurutur. Ħaddiema li tkellmu ma' Net News qalulna li d-domanda fl-isptar Mater Dei dejjem qiegħda tiżdied u li mhux qed ilaħqu mal-influss qawwi ta' pazjenti. Dan filwaqt illi sostnew illi huwa inaċċettabbli kif wieħed jista' jingħata l-kura f'dawn il-kundizzjonijiet filwaqt li sqarrew li qed tkun ferm diffiċli għall-infermieri sabiex ilaħqu mal-pazjenti kawża tan-nuqqas ta' impjegati fejn dan l-isptar.